Membri miż-żewġ naħat tal-Kamra naqdu flimkien għal-logħba futbol b'risq Puttinu Cares. Il-logħba saret il-ġimgħa wara nofsinhar f'kumpless fuq ġewwa tal-Iskola tal-Isport f'Pembroke, f'avveniment li organizza diversi logħbiet f'dixxiplini sportivi differenti bis-sehem ta' membri parlamentari tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni. One News kien preżenti u ħal-kummenti ta' wħud mid-deputati li ħadu sehem. Ovvjament hija xi ħaġa sabiħa li bħala membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra ninaqdu hawnhekk in-nisa lagħbu in-netball, aħna qegħdin nilagħbu il-futbol. Xi wħud minna kienu l ftit ma jilagħbu, imma ovvjament qed nieħdu pjaċir u fl-aħħar mill-aħħar nixtiequ nagħtu messaġġ sabiex mhux biss aħna ma' żdankan nies jgħinu lil Puttinu għax jagħmlu ħafna ġid fis-soċjetà tagħna. Kienet opportunità sabiħa, ħadd gost nilab, kien li ma nilab netball naħseb xi 30 sena, però l-kawża naħseb li hija l-isbaħ ħaġa. Ħadna gost, I do it anytime. Attività veru bis-sens, xi ħaġa l-karità vera importanti li aħna naħdmu flimkien għal għan wieħed f'dan dawn l-affarijiet m'hemmx partiti, imma qalb waħda, ruħ waħda għal ġid fil-komunità tagħna. Viva Puttinu, jalla jkollna ħafna iktar opportunitajiet li nkunu nistgħu ngħinu b'dan il-mod. Attività sabiħa fejn hawn qegħdin miġburin il-membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra qegħdin kollha mħaltin, jiġifieri llum qegħdin tim wieħed għal kawża ġusta. Dan huwa biss il-halftime, jiena tinħoss is-sadid kollu ħieres għall-karriera tiegħi u naħseb ħaniqabaw għax ġbiet xi ħaġa ma nafx ġbiet, imma tara l-atmosfera bej players u verament l-isport jaqgħad il-kulħadd u naħseb għandna bżonn nagħmlu iktar minn da ġewwa l-pajjiż. Din l-attività ġiet organizzata bis-sehem tal-Malta Futsal Association u l-Malta Netball Association u l-fondi li nġabru marru kollha Puttinu Cares fi żmien sinonimu mal-għajnuna lil dawk fil-bżonn.